6 persuni spiċċaw l-isptar kawża ta' inċident li fih uħud minnhom spiċċaw velaw gass tossiku. Il-każ seħħ fiż-żona industrijali tal-Imrieħel. Dan wara li xi pakketti mormija li fihom kien hemm ammonti żgħar ħafna ta' kimika magħrufa bħala magnesium sulfate ħadu in-nar. Kien hawn li żewġ ħaddiema ta' Vernon Foods tefgħu l-ilma fuq in-nar bil-konsegwenza li kien hemm reazzjoni kimika u beda ħireġ gass velenuż ħafna, teknikament magħruf fosgene. B'mod immedjat intalbet l-assistenza tal-Protezzjoni Ċivili li għenu biex kienet ikkontrollata is-sitwazzjoni. 4 ħaddiema mill-istess dipartiment ukoll ittieħdu l-isptar biex issirilhom dekontaminazzjoni, jiġifieri jitnattfu mill-kimika. Għalkemm huma ma belawx mill-gass li nħareġ minn fuq il-post. Albert Tabone, uffiċjal tal-Protezzjoni Ċivili, spjega kif għalkemm il-gass kien perikolus ħafna l-ammonti kienu żgħar u għalhekk ma kienx hemm sitwazzjoni ta' allarm. Żied jgħid li dak li kien tfadal wara li ntefa' n-nar tqiegħed b'tali mod li jkun sikur biex ikun trasportat fejn imbagħad ikun deċiż x'se jsir minnu. It-triq fejn seħħ l-inċident kienet magħluqa għal xi ħin.